Il-Partit Laburista feraħ lil Tonio Borg għal-ħatra tiegħu ta' Kummissarju Ewropew. Qal li kif kien wissa immedjatament il-mexxej Laburista Joseph Muscat, in-nomina ta' Tonio Borg kienet problematika. Minkejja riservi dwar kif saret in-nomina u dwar dikjarazzjonijiet passati, il-Partit Laburista appoggja lil Tonio Borg fl-interess nazzjonali u minħabba l-mod ta' kif iċ-ċirkostanzi żviluppaw fejn ma setax jitħalla post tal-Kummissarju maħtur minn Malta vakanti. Il-Partit Laburista qal li r-rwol tiegħu permezz tal-membri parlamentari Ewropej tiegħu kien krucjali biex minoranza tas-Socjalisti u Demokratici tivvota favur in-nomina ta' Tonio Borg. Bil-voti ta' din il-minoranza irriżultaw deċiżivi. Il-Partit Laburista qal li din il-pożizzjoni ma kienx faċli għalih u li seta b'konvenjenza immina l-ħatra tal-Gvern Malti. Iżda qal li dan it-tip ta' logħob mhux il-politika li l-Partit Laburista jemmen fiha. Minflok għażilna triq tal-interess nazzjonali qal il-Partit Laburista. Tonio Borg innifsu irrikonoxxa l-kontribut tal-Partit Laburista. U fis-sqarrija l-Partit Nazzjonalista qal li Tonio Borg għamel ġieħ lil pajjiżna għaliex ikkonvinċa lill-Parlament Ewropew li huwa kompetenti għal kariga ta' Kummissarju Ewropew. Waqt li awguralu suċċess fil-ħidma tiegħu, il-Partit Nazzjonalista ddeskriva lil Tonio Borg bħala difensur ta' drittijiet tal-bniedem u bħala Ewropew konvint. Il-Partit Nazzjonalista qal li Tonio Borg għadda minn eżami diffiċli ħafna u kellu pressjoni kbira, iżda fl-ebda stadju ma werrab il-prinċipji tiegħu biex jintoġob. Intant fis-sqarrija separata maħruġa mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru, Lorenz Gonzi fisem il-Gvern qal li Tonio Borg hu persuna kompetenti, integru u serju u żied jgħid li se jagħmel unur lil pajjiżna u lill poplu Malti.